Huwa kkalkulat li madwar 49% tal-popolazzjoni jikkonċentrata fin-nofsinhar u t-tramuntana tal-Port il-Kbir. Għaldaqstant mezzi alternattivi tat trasport f'din iż-żona jistgħu jkunu kruċjali biex jonqos it-traffiku. Permezz ta' Project Malta, il-Gvern ħareġ sejħa pubblika għal proposti ta' metodi ġodda ta' trasport bejn il-Port il-Kbir u ż-żoni ta' madwar il-Port ta' Marsa Mxett. Dan bħala parti mill-politika li toffri soluzzjonijiet alternattivi lil passiġġieri li jixtiequ jaslu min-naħa l-oħra ta' din il-parti tal-Gżejjer Maltin. Bilan li trasport addizzjonali offrut ikun effiċjenti u effettiv biex jitnaqqas b'mod drastiku traffiku l-ħin ta' stennija, il-proposti alternattivi ma jistgħux jinkludu użu ta' karozzi. Is-sottomozzjonijiet li jsiru lil Project Malta għandhom ikunu idea ċari li waslu għad-disinjar il-bini u l-operat ta' rotot ġodda ta' trasport li jkunu ta' benefiċċju għall-ekonomija Maltija. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li l-Gvern ħares b'mod pożittiv lejn dawn l-inizjattivi intiżi biex titnaqqas id-dipendenza fuq vetturi privati li sal-aħħar kwart tas-sena li għaddiet kienu jammontaw għal iktar minn 335,000. Dan bilan aħħari li jonqos it-traffiku u tniġġis fl-arja. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi stqar li l-Gvern qed iħares il quddiem għal idejat innovattivi ta' trasport li jistgħu saħansitra jsaħħu ekonomikament iż-żoni tal-portijiet permezz ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat.